Tanker illi salva numru ta' migranti irregolari u li suppost kellu jidħol il-Libja mhux se jitħalla jidħol Malta. Il-ħadd mal-lejl l-awtoritajiet Maltin ġew infurmati mill-awtoritajiet Taljani li kien hemm dingi mobbi bl-immigranti irregolari wieqaf bejn sema u ilma. L-awtoritajiet Taljani bdew jikkoordinaw l-operazzjoni ta' salvataġġ fejn 102 immigranti li kienu abbord id-dingi ittellaw fuq it-tanker MT Salamis. It-tanker kien għadu kemm telaq minn port Libjan u l-immigranti ġew salvati meta kienu jinsabu madwar 46 mil nautiku lilin mill-kosta Libjana u 140 mil nautiku lilin mill-kosta Maltija. L-awtoritajiet Taljani taw istruzzjonijiet biex it-tanker iwassal lill-immigranti fl-eqreb port sigur, jiġifieri dak Libjan ta' Tripli. Iżda l-kaptan tat-tanker għażel li ma jibdilx ir-rotta u baqa' risaq lejn pajjiżna. Hemmhekk intervjenew l-awtoritajiet Maltin illi kienu qegħdin jissorveljawh. Fil-fatt il-Forzi Armati ta' Malta ma ħallewx lit-tanker jidħol fl-ibħra territorjali Maltin. It-tanker MT Salamis bħalissa jinsab ankrat madwar 24 mil nautiku lilin mill-kosta Maltija wara li l-Gvern Malti informa lill-kaptan illi l-bastiment ma kien ser jitħalla jidħol fl-ibħra territorjali Maltin. Il-Gvern Malti qal li meta t-tanker salva lill-immigranti dawn ma baqgħux f'periklu u li t-tanker kien legalment obbligat illi jidħol fl-eqreb port jiġifieri dak Libjan. Is-sidin tat-tanker min-naħa tagħhom qegħdin jallegaw l-awtoritajiet Taljani qalulhom sabiex jiġu Malta. Iżda l-awtoritajiet Taljani ċaħdu dan u sostnew illi huma qalu lill-kaptan biex iwassal lill-immigranti fl-eqreb port sigur. In-negozjati mas-sidin tat-tanker illi qed jirrifjutaw li jmorru lura lejn il-Libja għadhom għaddejjin. Min-naħa tagħha l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet illi hija taqbel mal-pożizzjoni li ħall-Gvern fejn pajjiżna qed jimxi skont l-obbligi internazzjonali tiegħu. Fi stqarrija konġunta brabta ma' dan il-każ, numru ta' qdiet mhux governattivi qalu li l-prijorità għandha dejjem tkun il-ħajja huma sostnew li filwaqt li jifhmu n-natura sensittiva ta' dan il-każ kemm legalment kif ukoll politikament, l-awtoritajiet m'għandhomx jinjoraw is-sigurtà tal-immigranti salvati u tal-baħħara abbord it-tanker illi salvhom. Intant f'każ simili matul il-lejl ta' bejn il-Ħadd u t-Tnejn, 96 immigranti irregolari li wkoll sabu ruħhom f'diffikultà fiż-żona Libjana ta' tiftix u salvataġġ ittellaw abbord vapur tal-merkanzija Tork. Il-vapur tal-merkanzija segwa l-istruzzjonijiet mogħtija u wassal lill-immigranti fl-eqreb port, dak ta' Tripli fil-Libja. Is-96 immigrant tniżlu fil-kapitali Libjana t-tnejn filgħodu wara li l-Gvern Libjan moġġezzjonax għal dan l-isbark. Bl-aħħar wasla ta' immigranti li ġrat fil-jum tal-Ħadd, issa n-numru ta' immigranti li ġew pajjiżna mill-bidu tas-sena ilaħħaq l-1413.